Numru ta' pulizija li jinsabu sospiżi minn xogħolhom tpoġġew jagħmlu l-istess tip ta' xogħol, ċewwe xogħol ta' żamma ta' sigurtà. Ironikament dawn l-stewards li ser ikunu qegħdin jassistu lill-pulizija fiż-żamma tal-ordni jinsabu sospiżi mill-korp fuq akkużi serjissimi li jinkludu l-involviment tagħhom fir-records tal-overtime fil-korp tal-pulizija. Din tal-stewards hija inizjattiva ġdida li tħabbret din il-ġimgħa bit-tir li tnaqqas il-kriminalità fil-Belt Valletta. Dan wara li fl-aħħar snin rajna bosta abbużi, ġlied u ser iseħħu fil-Belt Kapitali bir-rata ta' reati tisplodi l-fuq. Għalkemm din l-inizjattiva suppost ġiet immirata sabiex dawn l-stewards ikunu ta' spalla għall-pulizija, is-Sunday Times of Malta żvelat kif uffiċjali mill-korp tal-pulizija li tkellmu ma' din il-gazzetta sostnew li l-gvern qiegħed jibgħat messaġġ ħażin għaliex dawn l-istess stewards huma pulizija sospiżi fuq allegazzjonijiet serji. Dan il-fatt kien konfermat anke minn dan l-istazzjon b'mod indipendenti. Jidher li dawn l-stewards mhux ser ikunu armati fil-waqt li m'għandhom l-ebda dritt jagħtu multi jew iresqu lil xi ħadd. Prattikament dawn l-stewards m'għandhom l-ebda poteri eżekuttivi bħalma għandhom il-pulizija taħt il-liġijiet ta' Malta u ħadd ma jaf eżatt kif ser ikunu qed joperaw fit-toroq tal-Belt Valletta. Intant ħafna qed jistaqsu din l-inizjattiva l-ġdida hix sempliċement kuxi ġob bħalma rajna bosta drabi tul it-tmexxija laburista tul dawn l-aħħar 11-il sena. Bit-Times issostni li dan l-irwol ta' stewards kien biss pjan sabiex dawn l-istess pulizija sospiżi jerġgħu jidħlu lura fl-istess tip ta' xogħol. Apparti minn hekk Net News jista' jikkonferma li l-Kunsill tal-Belt għadu ma ltaqax dwar din il-materja. B'sorsi indikaw lis-sindku l-ġdid li dwaru kien hemm aspettattivi kbar qed imexxi għal rasu.